Jorgen Fenech akkużat li l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia talab mill-ġdid biex tiġi revokata l-maħfra presidenzjali mogħtija lil Melville Tewma. Dan ħareġ minn protest ġudizzjarju li resqullhom l-avukati ta' Fenech fil-konfront tal-Kabinet tal-Ministri, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Nhar it-tlieta stess il-Kabinet ta' parir il-President tal-Repubblika biex ma jilqax it-talba preċedenti ta' Fenech biex tkun irtirata din il-maħfra li nħarġet f'Novembru tal-2019. Il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet it-talba tal-aħwa tal-Maksar u Jamie Vella li qalu li safrew ksur fid-drittijiet umani tagħhom billi ngħatat il-proklama lil Vince Muscat magħruf aħjar bħala l-Koħħu. Adrian Aġus jinsab mixli bil-qtil tal-Avukat Carmel Kirkop, waqt li Robert Aġus u Jamie Vella jinsabu mixlija bl-involviment fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u anke f'dak ta' Kirkop. Huma kienu resqu proċeduri kostituzzjonali u sostnew li sofrew 3 ksur ta' drittijiet tagħhom għal proċess ġust. Fid-deċiżjoni ngħatat illum, il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet din it-talba wara sejħitilha mhux fondata.